Il-ħadd fl-4 ta' filgħodu se tibda maratona ta' 50 km f'ġiri u għawm b'risq Lennu Jacob. Lennu Jacob huma żewġ tewmin ta' 9 snin li sfortunatament ibatu minn kundizzjoni rari ħafna bl-isem ta' infantile refsum disease, kundizzjoni li tolqod biss persuna minn miljun fejn li kelli tikol jagħmel ħsara qawwija lill-ġisem u li għalija qatt m'hemmx kura. Bħal tfal oħra tal-età tagħhom Lennu Jacob iħobbu l-avventura, iżda din il-marda qed ixxekkilhom il-mobilità, id-diskors u qed tikkawża qatt ta' komplikazzjonijiet oħra li jillimitawhom milli jgawdu bis-sħiħ. F'intervista ma' One News tkellem missier dawn it-tewmin Brian Gallia fejn spjega fid-dettall fuq il-marda li qed taħkem lil dawn is-subien ċkejknin. Il-kundizzjoni ta' tfal hija taqa' taħt il-Zellweger spectrum. Hija infantile refsum disease u hija kundizzjoni rari, it's a metabolic disorder, disordni metabolika fejn inti minn li kelli tiekol tagħmel ħsara ġewwa li ma' żmien tista' tiggrava daqsxejn il-kundizzjoni tiegħek bejn mentali, speċi ta' anke fiżika. L-ewlieni għal din l-inizjattiva hija li titqajjem aktar kuxjenza fuq kondizzjoni serja bħal din u li jinġabru 50,000 euro biex ikopru spejjeż involuti għal riċerka anka barra minn Malta biex bekk jinstabu risposti li hawn Malta il-ġenituri ta' Lennu Jacob qatt m'għandhomx. Ħafna nies ma jkunux jistgħu tuk risposti, inklużi it-tobba li tarhom li jixtiequ jgħinuk imma li ma jafux ma jistgħux jgħidulek. U għalhekk qegħdin hawn biex ngħaddu l-messaġġ biex anke minn hemm ġenituri bħalna li għandhom it-tfal li għandhom xi kundizzjoni rari, eventually jekk kapaċi ntellgħu biżżejjed awareness u anke fondi b'dak li qed nippruvaw nagħmlu barra li ngħinu l-itfal tagħna biex infittxu anki għat-tweġibiet tagħna barra minn Malta fejn forsi hemm iktar nies li għandhom l-istess kundizzjoni. Eventually anke nkun nistgħu ngħinu nies li għandhom bżonn risposti bħal għandhom bżonn ġenituri bħali u bħal mara tiegħi. Il-koordinatur ta' din l-inizjattiva Neville Kallejja qal li għalkemm din l-attività mhux miftuħa l-pubbliku, kulħadd jista' jingħaqad f'xi ħin biex jiġri ġirja jew jum xi jawma biex jagħti sapport lill-atleti. Ħajkun hemm support ta' atleti oħrajn matul ir-rotta, kulħadd jista' għalkemm mhix miftuħa l-pubbliku, kulħadd jista' jiġġojna any route li jridu minn fejn iridu biex nqajmu support lill-atleti wkoll. Hemm min sa jom mal-atleti u hemm min se jkompli jiġri għawdex id-distanza l-oħra. Neville temm jappella lil poplu Malti biex jgħin lil din il-familja ħalli dawn it-tfal ikun jista' jkollhom ħajja aktar faċli. Nitolbu lil pubbliku ikun ġenerus magħna bħalma kien ġenerus ma' NGOs oħra fil-passat biex jgħinna biex insibu kura għal dawn iż-żewġ anġli tal-bambin. Aktar informazzjoni dwar kif wieħed jista' jagħti donazzjoni tinsab fuq il-paġna ta' Facebook Lennu Jacob Wellness Fund.